Min barra l-kitba tal-komiks, il-mikrostejjer u ġeneri oħra, il-kittib George Malija huwa magħruf ukoll għall-kitba ta' tfal, kif jispjegalna huwa stess f'din ir-rokna. Naħseb l-ewwel kotba li kienu direttament immirati għat-tfal iż-żgħar kienu sensiela ta' Pullu li kont ktibt u penġejt ovvjament huma kotba għat-tfal żgħar ferm, fodi qed ngħidu dawk li għadhom jibdew jaqraw u sensiela qisha timxi magħhom. Ħaġa li ftit jafu biha hi li fil-kotba l-ebda darba fis-sitt kotba li huma l-ebda darba ma nuża kelma li fiha l-għajn. Għaliex ħassejt li t-tfal, speċjalment fil-bidu tal-qari tagħhom fil-Malti, l-għajn fixkilhom. Allura għażilt kliem li ma fihomx l-għajn. Ma kienx faċli da, imma irnexxieli. L-karattru tiegħi il-Professur Asfur huwa popolari ħafna, fil-fatt ħarġu żewġ kodba diġà fuqu u nista' ngħid minn issa bordir li ħajkun hemm ukoll dis-sena sensiela fis-satar ta' stejjer li jitrattaw appunt il-Professur Asfur li qed niktibhom daqsxejn bil-mod il-mod. Forsi eventwalment joħorġu ktieb ukoll, imma il-Professur Asfur sar popolari ħafna. L-ewwel ktieb kien sell-out fadin bieħ kollu, reġa' stampaw fordiri u ħarġ tieni wieħed ukoll Professur Asfur fl-Spazju. Karattru ħelu immens, karattru ta' xjenzjat eċċentriku li jivvinta kollox, biex ngħidlek, u waħda minn iktar affarijiet li jivvinta u l-avventura. L-ikbar diffikultà hija kif se titkellem ma' tfal f'mod illi jifhmuk. Kif se jitkellem ma' tfal f'mod li mhux tal-li jifhmuk, tal-li jħossu li jistgħu jgħozzu fl-istorja u jħossu li qishom qed jirrakkuntaw huma stess. Dik hija. U ovvjament fl-età tiegħi li tifel minix, imma li mentalment nħoss li għadni tifel, sewwa, naħseb dak huwa l-punt illi naqbes fuq, biex ngħidlek, ngħaddi minn fuq. Fejn naqsam mill-età tiegħi għall-età ta' tfal. Ejja ngħidu li t-tfal li forsi jinteressawhom ċerti affarijiet aktar minn oħrajn. Dal-aħħar ħabiba tiegħi qalt li t-tifel tagħha barranin u ma jitkellem bil-Malti u qed jaqra l-Malti, eċetera, eċetera. Qalt li t-tifel tagħha jħobb jaqra ħafna l-istejjer tal-Professur Asfur tiegħi għax huma attwali. Għaliex jitkellmu fuq xjenza. Għax il-Professur Asfur għandu mobile illi minnu jmexxi l-magni li jivvinta. Sewwa, fodili innota illi hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar kultura illi tiżviluppa. Mela t-tifel tal-lum mhuwiex it-tifel ta' darba. Meta t-tfal tneħħew mill-iskejjel minħabba l-pandemija s-sena l-oħra, xtaqt ħafna jiena qalbi ħafna l-qari u l-kitba. U xtaqt ħafna li waħda mill-affarijiet li ħajamlu tfal fid-dar li kont naf li f'daqqa waħda ħajsibuhom jisom ħuta barra mill-ilma għax daqqa ma ġrat f'qabel li qattaw dak ix-xhur kollha maqfulin ġewwa biex ngħidlek mal-ġenituri tagħhom jew maħuthom biss. U xtaqt li waħda mill-affarijiet mill-attivitajiet tagħhom tkun il-qari. Ma realizzajt ukoll li qed imma m'hemm l-ebda ktieb li jirrifletti r-realtà ta' tfal tal-lum tagħna li qegħdin maqfulin id-dar il-bogħod mill-iskejjel tagħhom. Allura f'ġimgħa u nofs nammetti miegħek ktibt romanza tfal sewwa maqbudin ġewwa, ovvjament fantażija, insomma jgħaddu minn ġo ktieb għal ġo dinja fantastika, ma kienu maqbudin ġewwa fil-pandemija, jiddiskutu dwar x'jista' jiġri, il-biżgħat tagħhom u affarijiet minn dawn. U tajtu b'xejn. Tajtu b'xejn li tfal Maltin mawċin billi download jawh mill-website tiegħi. U nista' ngħidlek illi fordi farkul il-website biex kemm niżlu. Xubgħat qribtu għall-Ingliż, mar fuq listi anka ta' barra minn Malta, mill-Amerika, l-Ingilterra, eċetera, eċetera. Allura x'jindika dan kollu? Jindika li t-tfal il-gosti tagħhom tal-lum ma differenti ħafna mill-gosti tagħhom tal-bieraħ u tal-bieraħ lura. Mela waħda mill-iktar affarijiet l-awturi toqgħod attenta għalija hi kif se jappella tfal sewwa b'tema li tapplika tfal li tista' tkun tema adulta. Ġaġej dasek, l-ambjent huwa tema adulta. Huwa l-bidla fil-klima hija tema adulta. Waħda mill-istejjer li ktib tal-aħħar tal-Professur Asfur li ħadet f'satar hija appunti fuq il-bidla fil-klima. Sewwa. Dak kollu jaffettwa bl-tfal imma titpoġġielhom f'tali mod li tinteresshom. Dik l-importanti.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.